Il-President tal-Għaqda Repubblika, Robert Akulina, bagħat ittra lill-Prim Ministru Robert Abela u lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Cafà sabiex jagħtu lilu u lill-familtu l-protezzjoni tal-Pulizija, protezzjoni li talabha fi żmien meta qed jiżvela affarijiet serji li għaddejjin f'pajjiżna. Li tajt li huwa obbligu tal-Istat li Akulina jingħata l-protezzjoni anke fid-dawl li huwa qed jesperjenza fastidju fuq il-midja soċjali. Dan hekk kif teżisti biża li l-avvenimenti li rajna fl-2017 bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia għad jirrepetu ruhom. Ftit tal-jiem ilu, Robert Akulina ppubblika l-ktieb dwar l-iskandlu Pilatus fejn żvela provi ġodda u dokumenti importanti. Robert Akulina mhux l-ewwel darba li esperjenza teddid fuq ħajtu jew fuq martu u wliedu u kien għalhekk li appella biex tittieħed azzjoni dwar dan qabel ikun tard wisq. Intant fi stqarrija l-Għaqda Repubblika qalet li huwa tal-mistija li attivist tas-soċjetà ċivili jitqiegħed f'pożizzjoni li jkollu jitkarrab pubblikament biex familtu tingħata l-protezzjoni.